Matul seminar dwar l-edukazzjoni li organizza l-Partit Laburista s-sibt li għadda bit-tema tagħlim, taħriġ u xogħol għamlu l-intervent tagħhom diversi esperti fil-qasam tal-edukazzjoni fejn fosthom enfasizzaw l-importanza li jkun hemm iżjed rispett lejn l-alliema tagħna. John Bencini qal li ridu nħarsu lej pajjiżi li jġibu l-aqwa riżultati fejn fosthom semma l-Finlandja fejn isir enfasi fuq dawk is-suġġetti li l-istudenti jkun batut fihom u fejn ukoll l-iskejjel huma ħafna iżgħar u l-klassijiet isiru iktar f'ambjent ta' familja. Dr. Tania Samud Bonnici, lecturer fl-Università ta' Malta u dik ta' Warwick, qalet li l-kompetizzjoni fl-edukazzjoni hija importanti ħafna. U jekk il-kompetizzjoni toħloq suċċess fl-ekonomija, din għandha tagħmel l-istess fl-edukazzjoni. Il-professur Charles Mifsud, direttur ta' ċentru tal-Litterizmu fl-Università ta' Malta, ikkwota studju li juri li percentaġġ qawwi ta' dawk l-istudenti li ma jkomplux jistudjaw wara l-età ta' 16-il sena ikollhom l-aspirazzjoni li jagħmlu dan iżda ma jkomplux minħabba nuqqas ta' ħiliet. Il-kelliem ewlieni tal-Partit Laburista għall-Edukazzjoni, Evarist Bartolo, qal li tliet prinċipji li gwidaw lill-Partit Laburista fil-qasam edukattiv huma tlieta. L-edukazzjoni hija dritt fundamentali tal-bniedem, l-edukazzjoni għandha importanza kbira fil-qasam tal-ġustizzja soċjali, kif ukoll l-edukazzjoni bħala aspett essenzjali għall-iżvilupp ekonomiku. Fil-waqt li faħħar dak li l-lum qed iħalli riżultat pożittiv, Evarist Bartolo saħaq li fil-qasam edukattiv jeħtieġu bidliet biex pajjiżna jkollu riżultati aħjar. Semma fost l-oħrajn il-bżonn ta' aktar investiment fl-qosma tal-lingwi. Għalli l-għallima, il-ġenituri u l-istudenti nfushom għandhom sehem importanti ħafna f'dawn il-bidliet li jridu jsiru. Evarist Bartolo qal ukoll kif għandna mijiet ta' studenti li jinsabu fil-kju biex jingħataw Learning Support Assistant. U hemm tfal li mhux qed jattendu minħabba li m'għandhomx din il-faċilità. Hemm problemi oħrajn fejn fosthom lecturers għandhom collective agreements li ilhom skaduti, kif ukoll sitwazzjonijiet fejn lecturers ma jingħatawx l-istess riżorsi li lecturers oħrajn jingħataw f'istituzzjonijiet edukattivi oħra bħall-università. Minn dan is-seminar dwar l-edukazzjoni, organizzat mill-Partit Laburista s-sibt li għadda, joħroġ kif pajjiżna s-settur edukattiv jeħtieġlu riformi kbar.